Xufier ta' double decker u 4 diretturi ta' kumpanija tal-karozzi tat-turisti tresqu l-qorti mixlija beqtil involontarju ta' żewġ turisti f'inċident li seħħ f'April ta' 3 snin ilu. Charles D'Amato, xufier ta' 27 sena, u d-diretturi Lee Ann Borch ta' 38 sena, Kim De Gabriele ta' 40 sena, Noel De Gabriele ta' 24 sena u Philip De Gabriele ta' 32 sena wiġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Minnu fih id-difiża stqarret li 4 akkużi minnhom huma preskritti għaliex għadda t-terminu ta' sentejn minn meta allegatament seħħ ir-rejat. Il-Maġistrat Joe Mifsud staqsa għaliex f'każ daqstant serju ma sarux l-akkużi qabel u mbagħad jekk kien hemm iżjed akkużi dawn kienu jiżdiedu. F'dan il-każ kienu ndarbu 21 persuna bi 8 minnhom indarbu serjament. Fil-qorti xied is-Supritendent Johan Fenek mill-iskwadra ta' kontra droga u spjega li meta wasal fuq il-post ra xena li ftitra bħala qabel. Spjega kif in-naħa tax-xelluk tax-xarabank kienet kollha mċabsa bid-demm u kien qed iċarċar għal mal-art. Spjega kif huwa tela fuq tax-xarabank u ra r-railing tal-ġenb imkebbeb lura sa kważi wara tax-xarabank u ra żewġ itzma. Spjega kif kien hemm ġisem ta' mara li evidentament sofrit impatt qawwi ħafna fuq wiċċa tant li għajnija tal-lemin kienet imqabża l barra minn posta. Iktar lura kien hemm raġel ukoll li ma u kellu kamera. Der li l-impatt tan-naħa ta' fuq tax-xarabank kien seħħ ma' trok ta' siġra. Il-Supritendent spjega kif meta mitkellma ħadd mill-passiġġieri ma qal li x-xufier kien qed isuq bla doċċ, dan ħlief għal 3 passiġġieri li qalu li kien qed isuq veloċità eċċessiva. Huwa qal kif kien tqabbad espert apposta li kien analizza s-siġra wara li l-inċident kien seħħ ftit wara li Malta kienet inħakmet minn riħ qawwi. L-espert qal li ma jidhirx li s-siġra kienet ġiet affettwata mir-riħ, iżda qal li bħala prekawzjoni meta mistoqsi mid-difiża, is-Supritendent spjega kif it-zog vera kien qiegħed naqra l barra, iżda biex tolqtu trid tgħaddi mħaxken mal-bankina.